Natukom il-lejla tajba. Mis-Santwarju ta' Pinu fl-Arb Għawdex, is-Santwarju Nazzjonali dedikat lill-Verġni Omna Marija, illum it-tielet ħadd tal-Avvent, ħadd il-Ferħ, nilqgħukom għal xandira diretta illi fija se nwaslulkom iċ-ċelebrazzjoni tal-kelma ta' Alla, il-Lectio Divina. Illum għal dan il-ħadd immexxija mill-Biblista Monsinjur Lawrenz Xiberras. Nistednukom biex tibqgħu magħna għal din is-sija li ġejja sabiex nisimgħu li l-kelma ta' Alla tixxandar f'dan iż-żmien qawwi u tiġi nfissra lilna b'mod li aħna nistgħu mhux biss nifhmuha imma wkoll ngħixuha fil-ħajja ta' kuljum. Insegwu u nkantaw flimkien mal-kor l-ewwel innu. Stijek il-bes il-libsa tal-festa tfarfar mitrab tal-imotu għax il-fetteju fil-qrib kemmu masbiħ fuq il-olja il-passi ta' min ħabbar bxara ta' rizq u paċi waslet is-salvazzjoni stemmaħu minna stijek il-bes il-libsa tal-festa tfarfar mitrab tal-imotu għax il-fetteju fil-qrib ara neħilek min idek il-kalċi mimli bil-mor it-tazza tar-rabja tiegħi inti għat-tiżjed mattur stemmaħu minna stijek il-bes il-libsa tal-festa tfarfar mitrab tal-imotu għax il-fetteju fil-qrib ħol minn mon okil ktajjen l-irbit l-sir iżommok kont skjaf ma'kus blatama tijek inkun il-ħellis stemmaħu minna stijek il-bes il-libsa tal-festa tfarfar mitrab tal-imotu għax il-fetteju fil-qrib għax il-fetteju fil-qrib. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li qegħdin nistennewh biex jerġa' jitwieled f'Betlem fil-qalb tagħna, l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda tal-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ejjew ħutu nitolbu lill-Ispiritu Santu dak l-istess Spiritu li dawwal il-kittieba biex tawna l-kelma biex idawwal il-moħħ u l-qalb minn tagħna li ma kelma sejra titwassal il-lejla lilna ħalli tkompli iddawwalna u tferraħna illum huwa ħadd il-ferħ li ġġib magħha il-kelma ta' Alla. Dammu lejn nitolbulek bi Kristu Sidina. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġwanni li kien il-ħabs sama bl-emejjel tal-Messija u bat għandu 2 mid-dixxipli tiegħu u qallu:
Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħaddieħor. Ġesu wieġibhom u qalilhom: Marru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw. L-omja jaraw, it-sopob jimxu, il-lebrużi ifiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, l-Evanġelju jixxandar lil-foqra. Ħenju min ma jitfixkilx minħabba fija. Meta dawk telqu, Ġesu qabad ikellem lin-nies fuq Ġwanni. Xi ħriġtu taraw fid-deżert? Għażbat ix-xejjer mar-riħ? Xi ħriġtu taraw? Raġel li jibes fin? Dak li jibsu fin fil-palazzi ta' Slaten issibhom? Mela xi ħriġtu taraw? Profeta? Iva ngħidilkom, anzi xi ħaġa iżjed minn profeta. Dan hu li fuqu hemm miktub: Ara, jiena jibgħat qablek il-ħabbar tiegħek biex iħejji triqtek quddiemek. Tassew ngħidilkom li fost ulied in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni il-Battista. U b'dana kollu li żar wieħed fis-salta ta' smewiet hu akbar minnu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mixtieqa tal-fidlamet nisru, induru lejk għal-verità, poplu qaddis għamilna tiegħek tal-biex taraħ din l-art. Kun inti dal iva mulej jiddi fi qlubna, tawa li triq tal-poplu tiegħek illum miġbur. Imħeġġa slim di-dinja msejkna, għalkemm bidnub aħna mtaqlin, dik kemtek biss tista' salvana, ħankunu leħnek fl-art. Kun inti dal iva mulej jiddi fi qlubna, tawa li triq ta' poplu tiegħek illum miġbur. Aħna bil-ġuħan li kell tiegħek baċ nistennew l-ilma il-ħaj, ibnina fik li lek inxandru sakemm tgħix bik din l-art. Kun inti dal iva mulej jiddi fi qlubna, tawa li triq ta' poplu tiegħek illum miġbur. Ħalli nibda billi nagħmel osservazzjoni ġenerali dwar l-Evanġelu ta' San Mattew. Dan l-Evanġelista kiteb, indirizza, aħna ngħidulu l-Vanġelu tiegħu, lill-komunità ta' nies, komunità ġifieri ġabra ta' nies, li kienu jafu sew it-Testament il-qadim. Allura kienu Lut, kienu jafuh. U għalhekk Mattew biex jurijom li dak li inkiteb u tħabbar fit-Testament il-qadim sab il-milja tiegħu u t-twetteq tiegħu fit-Testament il-ġdid biex jurijom din il-ħaġa. Mattew juri r-rabta wieħed mal-ieħor
Mattew kontinwament fil-Vanġelu tiegħu jikkwota ċitazzjonijiet mit-Testament il-Qadim biex isaħħaħ l-argument tiegħu. Pereżempju, għandu kważi 40 ċitazzjoni diretta mill-Antik Testament Mattew jiktiba fil-Vanġelu tiegħu. Kważi 40 waħda. Il-Vanġelu tal-lum stess fih ċitazzjonijiet mit-Testament il-Qadim u kitibhom fil-Vanġelu tiegħu. Imbagħad hemm iktar minn 100 okkażjoni oħra jgħidulhom impliċita imma dejjem b'referenza għat-Testament il-Qadim. U allura min wasallu dan it-tagħlim ikkonferma saħħaħ li dak li jgħallmu l-profeti, il-kittieba, is-salmi kollox fl-Antik Testament sabu t-twettieq u l-milja tagħhom f'Ġesu, il-kelma inkarnata. Qed ngħid dan għax issa ħanitkellmu dwar din il-verità fis-silta li għadna kemm smajna ta' Mattew. Is-silta tal-lum kapitlu 11 tibda Ġwanni li kien fil-ħabs. Ġwanni li kien fil-ħabs. Issa Mattew qabel din il-ħaġa jgħidilna ikellimna illi meta Ġesu sama li kienu arrestaw il-Ġwanni warrab lejn il-Galilija dan Ġesu. Mattew qed jgħidilna Ġesu sama li l-ħabib kbir tiegħu, il-prekursur tiegħu arrestawh qed fil-ħabs. Ġesu mar fil-Galilija bi probabilità l-aktar kbira Kafarnaum għax hemmhekk Ġesu wettaq l-aktar il-missjoni tiegħu f'Kafarnaum. Mar Nazaret, mar Kana, mar Sidon u Tir, mar Najm, ma l-aktar Kafarnaum, iċ-ċentru. U fejn kien fil-ħabs Ġwanni? Il-Vanġelu ma jgħidilniex fejn preċiż, imma minn kotba oħra b'mod speċjali Giuseppe Flavio u anke llum mill-iskavi tal-arkeoloġija nafu li Ġwanni kien arrestat fortizza Makeronte li kienet tiġi xmara Ġordan, issa nitkellmu xmara Ġordan, in-naħa l-oħra ta' xmara Ġordan, mena mhix fl-Art Imqazza. Iċ-Ċisġordanja l-Art Imqazza, xmara Ġordan isservi ta' periferija, limitu, u n-naħa l-oħra, it-Transġordanja, trans tgħaddi min-naħa għall-oħra. U hemmhekk kien hemm Erodi, attenti, Erodi Antipas, wieħed mit-tfal li kellu Erodi il-Kbir, dak Erodi li issa nisemmew ġej żmien tiegħu tal-miliet li qatel l-innoċenti meta tħawwat li twieled re. Wieħed mit-tfal tiegħu messu din il-parti ta' fuq tal-Art Imqazza, il-Galilija u l-Perja. Dan arresta il-Ġwanni fil-fortizza Makeronte, il-ħabs. U nafu wkoll għaliex minn Vanġeli oħra, għaliex. Għax Ġwanni, il-dan Erodi, issa jkellimna l-Evanġelista Mark, u anke Mattew kien jgħidlu ma tistax iżomma int il-mara taħuk. Min tixtejx ħajja skont żwieġ normali. Dik mhix il-mara tiegħek.
Ġwanni allura minħabba dan it-tagħlim hekk ċaru dirett safa ruħu il-ħabs fil-fortizza. Il-Vanġelu jgħidilna dan Ġwanni qiegħed fil-ħabs u sama bl-emejjel tal-Messija. Il-verb sama. Forsi tgħiduli ma dan Ġwanni kien il-ħabs. Kif sema? Iva. Għaliex Erodi għalkemm qaflu l-ħabs kien ħallilu ċerta libertà kemm lilu personali u kemm ċerti dixxipli tiegħu li jmorru ħdejh ikelmuh. Tinsewx, il-Vanġelu x'jgħidilna dwar l-atteġġjament kif kien iġib ruħu Erodi meta jisma' il-verità minn Ġwanni. Ara xejn il-Vanġelu. Għax Erodi li kien jaf xi raġel, isemmaw il-kliem tajjeb u qaddis kien Ġwanni. X'kulħadd jaf jażel it-tajjeb minkejja li jaħseb li kien jikkmanda imma il-kelma ta' Ġwanni, il-kelma tal-verità, mela x'kien jaf x'raġel twajjeb u qaddis. Kien jibża minnu. U kien iħarsu mill-lawġ u kien joqgħod dan Erodi, u kien joqgħod jisimgħu. Jisimgħu l-qawwa tal-kelma. U jibqa' jimħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mhix ċajta il-kelma għalhekk littra lillu tgħid li il-kelma tixbaħ lil xapla minn taqta minn żewġ naħat, tismagħha tħallik tkellmek fil-profondità tal-qalb minn tiegħek. Is-Sultan Erodi jisimgħu u kien jibqa' mħasseb. Allura minkejja li kien fil-fortizza fil-ħabs kien iħenn ukoll fl-istess ħin għalih. Sama. U x'sama? Ġwanni x'sama? Bl-emejjel tal-Messija. Issa hemm verżjonijiet oħra jgħidu flok Messija jgħidu bl-emejjel ta' Kristu, Ħristos. U x'inhuma dawn l-emejjel ta' Kristu? X'inhuma dawn l-emejjel ta' Kristu? L-ewwel nett ħanambjentaw iktar ruħna. Ġesu għadu jibda l-ħajja pubblika tiegħu. Sa Luqa jgħidilna li meta Ġesu beda l-ħajja pubblika tiegħu kellu madwar 30 sena. Mena, jekk Ġwanni li kien ikbar minn Ġesu 6 xhur, allura Ġwanni qiegħed il-ħabs fl-età ta' 31 l-iktar jekk hemm messhom 32 sena fl-aqwa tas-saħħa li jkollu l-bniedem. Ġesu sema bl-emejjel. U x'inhuma dawn l-emejjel ta' Ġesu? X'għamel Ġesu matul din is-sena u nofs li kien għatilu fil-ħajja pubblika? It-tagħlim u l-mirakli. Dawn huma l-emejjel. Imma t-tagħlim ta' Ġesu, il-Vanġelu jgħidilna Ġesu kien jgħallem bis-seta' mhux bħal kittiba u l-Farisej, bis-seta'. U il-mirakli. Qegħdin fil-kapitlu 11. San Mattew għandu mill-kapitlu 5 sal-kapitlu 7 inkluż 5, 6, 7 hemm id-diskors ngħidulu tal-muntanja. Imbagħad 7, 8, 9
u 10 għandu silta f'dan il-kapitli jirrakkonta Mattew 10 mirakli kważi wara xulxejn fejqan mill-mart, mill-xjaten. U għaliex Mattew isemmi 10 mirakli wara xulxejn? Biex jipparagunah, ħarka ma sabiħ, biex jipparagunah mal-10 kastigi fi żmien Mosè fl-Eġittu. U Mattew qed jgħidilna indirettament hawnhekk għandna Mosè ġdid. Mosè biex jipperswadi lill-Farawn jitlaq il-Lut bil-qawwa ta' Alla hemm 10 kastigi wieħed wara l-ieħor. Ġesu Mosè il-ġdid jagħmel 10 mirakli wara xulxejn. Imbagħad fil-11 il-kapitlu għandna din il-ġrajja li qegħdin nitkellmu. Mena l-emejjel ta' Ġesu li sema dwarhom ġwarni huwa t-tagħlim tiegħu tagħlim bis-seta u l-10 mirakli. U l-Evanġelu jkompli jgħidilna Ġwanni bat għandu għan Ġesu 2 mid-dixxiepli tiegħu. Anki hawnhekk nikkonfermaw illi Ġwanni kellu ċertu libertà minkejja li qiegħed il-ħabs, imma kellu ċerta libertà bat 2 mid-dixxiepli għand Ġesu. Ma ninsewx li fil-Vanġelu ta' Ġwanni issa fil-bidu tiegħu meta Ġwanni attenti mhux Ġwanni l-Evanġelista, meta Ġwanni l-Evanġelista jiftaħ il-Vanġelu jgħid li l-Battista kellu id-dixxiepli. Fost l-oħrajn kellu 2 importanti, Indrija u Filippu, Indrija ħuxmun Pietru. Kienu dixxiepli tal-Battista. Jista' jkun li kienu dawn l-istess 2 li Ġwanni bagħthom għand Ġesu, difatti jgħid 2, interessanti n-numru 2, ma jgħidx bagħat id-dixxiepli, għavolja kellu ħafna dixxiepli Ġwanni, għax il-Vanġelu jgħidilna li kien hemm follow l-kbar ta' nies imorru jisimgħu il-Battista, għażel 2 mid-dixxiepli tiegħu u bagħthom għand Ġesu. Issa ħanejdu sew. Il-Battista ħuti ma kellux bżonn ta' biex isir jaf minnu Ġesu, ma kellux bżonn. Difatti fil-Vanġelu ta' San Ġwan fil-bidu wkoll hawnhekk, meta darba l-Battista jara lil Ġesu riesaq lejh u kellu dawn iż-żewġ dixxiepli, Indrija u Filippu u oħrajn, il-Battista imur jagħti dik id-definizzjoni tant kbira u għolja teoloġikament profondissima meta jgħid il-Battista għal Ġesu. Araw, ħinne, ekku, araw, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Il-Battista b'dik id-definizzjoni li dan Ġesu ixandru bħala il-ħaruf ta' Alla u din id-definizzjoni ħuti ma nsibuha mkien iktar fil-Vanġelu, ħlef hawnhekk. L-Evanġelu ta' San Ġwan kapitlu 1 vers 29. Il-ħaruf ta' Alla altru li Ġwanni kien jaf minnu Ġesu il-Battista kien jaf, apparti li Ġwanni kien fl-istat tal-grazzja ta' Alla sam malli twilet, kellu 6 xhur. Ġifieri kien jaf, ma kellux bżonn jibgħat 2 mid-dixxiepli biex jgħidulu l-aħbar minnu Ġesu, kien jaf minnu Ġesu il-Battista. Araw allura għax bagħthom. Hawnhekk hawn daqsxejn ta' osservazzjoni, hawn min jgħid li bagħthom biex dawn id-dixxiepli imorru ħdejn Ġesu
u jkollhom l-esperjenza ta' minnu verament Ġesu. Jikellmuh u hu ikellimhom, jgħallimhom. Jiġifieri bagħathom biex jiġu evanġelizzati mill-istess Ġesu. Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew il-ħadd ieħor? Il-poplu ludi kien qed jistenna. Kien qed jistenna ħafna. Għaliex kien qed jistenna? Għalhekk qedilkom fil-bidu Mattew kiteb il-komunità ludija, il-Lut, l-Antik Testament jafuh. Il-profeziji kienu jafuhom. Kien jistenna bħerqa. Kien jistenna ħellies. Iżajja, per eżempju, it-tielet wieħed, għax kapitlu 63, għandu dik l-espressjoni tant qawwija, se nisimgħuha issa. Mhux isimgħu xejn Iżajja biex nurikom kemm kienu qegħdin jistennew. Mhux li kont iċċarrat is-smewwiet u tinżel minn hemm. Innotaw il-verb ta' mhux li kont tinżel, laħwina x'differenza. Iċċarrat is-smewwiet, iċċartu smewwiet, ejja ħaffu ħajjinżel. Dan l-istess verb tafu fejn hu użat fil-Mammudija ta' Ġesu. Meta Ġesu qed jitgħammed mill-Battista kemm hu sabiħ it-tagħlim. U l-Evanġelisti jgħidu mhux infetħu smewwiet, iċċartu s-smewwiet u niżel l-Ispirtu Santu taħt forma ta' ħamiema u nistema' l-leħen dan u ibn il-Għażiż li fih sibtilax qati. Iċċartu. U Iżajja qed jistenna, qed jistieden, imma iċċartu smewwiet ħajinżel minn hemm. U test ieħor biex nurikom kemm il-poplu ludi kien qed jistenna is-Salm. Ejja, isimgħu karba. Ejja nitolbuk mulej, salvana, ejja nitolbuk mulej. U jarġa', ejja nitolbuk, għatina r-risq. Imbierek minn ġej, fisem il-mulej, ejja qegħdin jistennew. Meta ħadd tiġi fot, ekku ħut l-eżiż, l-istennija ta' żmien l-avvent. Kemm hu importanti l-istennija. Aħna poplu qegħdin nistennew. Ejja nitolbuk mulej. Il-poplu li kien qed jistenna u jistenna bil-kbir. Allura għalhekk qallulu jew nistennew il-ħadd ieħor. U Ġesu iweġibhom. Ma jgħidilhomx, ma jagħtihomx risposta li hu le. X'jgħidilhom Ġesu? Morru. Mela ħalmor bil-mod. Mela dawn id-dixxipli telqu, għax naħsbu li kollox ġarrek f'mument, telqu minn ħdejn Ġwanni li qiegħed fil-ħabs. Imxew mixja mhux ħażin. Waslu ħdejn ix-xmara Ġordan. Qasmu mix-xmara hemm il-pont, illum hemm il-pont Qalembi. Minn pajjiż għaddew għal pajjiż ieħor. Mill-Ġordanja għaddew għal l-Art Imqazza għall-Iżrael. Marru minn isfel għax probabbli qasmu minn Ġeriko, telew il-fuq il-Galilija, kien hemm Ġesu, Kafarnawm jgħallem, resqu lejh u kelmu ġibi dawn affarijiet li jieħdu l-ġranet, mhux hekk dritt, imma waslu u kelmuh u Ġesu tagħhom ir-risposta. X'qalilhom? Ma qallhomx jien jew mhux jien, qallhom morru. Għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw.
għatu l-aħbar il-ġwanni. Ġesu ħut l-eżies joħroġ fil-beraħ il-missjoni tiegħu. X'missjoni? Mattew kien ġaqalilna qabel lill-apostli bagħthom x'missjoni fejqu l-morda, għajmu lill-mejtin, b'xejn ħadtu, b'xejn għatu. Morru għajdulu x'qegħdin taraw u x'qegħdin tisimgħu. X'qegħdin taraw? X'inhuma l-fatti? Il-mirakli ħuti. Il-mirakli. L-omja jaraw. Edna illi semmejna l-10 mirakli illi jagħmel Ġesu. Interessanti, għaw sabiħ, li fost il-mirakli li jagħmel Ġesu u issa jsemmihom huma preċiż dak li qrajna fl-ewwel lezzjoni llum, ir-rabta li hemm bejn Iżajja l-ewwel lezzjoni u l-Vanġelu. X'qrajna f'Iżajja? Imbagħad jinfetħu għajnejn il-omja, jinfetħu l-widnejn it-torox, imbagħad it-zopp jaqbeż bħala għażiela u l-ilsien li mbikkem jinħall. Ġesu qiegħed jgħidilhom jirrapportaw il-ġwanni x'mirakli jagħmel. Liema mirakli kien diġà ħabbarhom minn qabel Iżajja profeta. L-omja, l-ewwel miraklu li jsemmi Ġesu. Bosta drabi ħuti il-bniedem jiġi ingannat, jama, imma Ġesu qal waħda mill-awto tiegħu definizzjonijiet x'inhi? Jiena id-dawl tad-dinja. Min jimxi warajja ma timxi wara Ġesu, timxi wara l-kelma tiegħu, wara t-tagħlim tiegħu u mhux tinterpretah u tawġu kif skont, issa nara fuq Ġwanni, id-dawl tad-dinja, l-omja. It-tieni, it-sopop jimxu. Il-bniedem jimxi lejn id-dar ta' Alla u Ġesu ġie biex ifejjaqna mill-paralisi tal-mixja tagħna. L-imġidmin ifiequ. Il-bniedem din il-kwalità ta' mart kemm bniedem fallut totalment, maqtuħ. U l-ġdiem ħut il-eżis huwa xebħ preċiż tal-bniedem li jgħix fid-dnub il-mejjed. Maqtuħ, iżolat, waħdek. U Ġesu ġie biex ifejjaqna. It-torox jisimgħu. Tisma' il-kelma ta' Alla, tħallija tinżel u taħdem fejk. Imbagħad Mattew iżid frażi li mhix f'Iżajja. X'iżid Mattew? U lil-foqra l-Evanġelju jixxandar lil-foqra. Din interessanti din l-espressjoni. Taf għax interessanti għax Mattew mhux bħal Luqa, Luqa juża ħafna kelma, il-kelma evangelizzo. Luqa Mattew hawnhekk biss juża l-kelma evangelizzo darba biss. Avolja fl-aħħar jibgħatilhom jgħidilhom morru għalmu, imma hawnhekk juża l-kelma preċiż. L-Evanġelju jixxandar lill-foqra. Min huma l-foqra? L-ewwel beatitudni, imberkin il-foqra tal-ispirtu, għax tagħhom hija s-salkna tas-smewwiet, ħenjejn. Ix-xandar tgħallem l-Evanġelju ħut il-eżies, l-aħbar it-tajba, l-aħbar li tferħek. Bataw sentenza oħra qawwija. Ħin ju minn ma jitfixkilx
minħabba fija. Ħini ju, dan id-diskors għad jgħidu Ġesu, ħini ju mimma jitfixkilx minħabba fija. Xi tfisser il-kelma ħini? Jifraħ, jitaxxaq Ġesu b'dawk li jaċċettaw it-tagħlim tiegħu. U ma jitfixkilx. Ġesu, hu Teresjes, ixebbaħ lilu innifsu mal-ġebla tax-xewka li għal-bosta hija ta' tfixkil. Ma min jimxi wara Ġesu għandu d-dawl. Ara fil-parabola tal-għalqa ta' dwieli Mattew ukoll. Ġesu jgħid ċaru tont, il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġib f'għajnejna, ġifieri li warbuni, li warbu l-bennejja, u wasluni sa barra l-ħitan tal-belt u salbuni, warbuni. Imma din il-ġebla saret l-iktar ħaġa ġebla importanti fil-binja, il-ġebla li taqqat il-ħnejja, u ħieni mimma jitfixkilx fit-tagħlim minn tiegħu. Mela Ġesu qiegħed jgħid li t-tagħlim tiegħu huwa tagħlim li jagħtina id-dawl fil-mixja tagħna. U din hija l-ewwel parti tal-Vanġelu. Minn vers 2 sa vers 6. Issa ħajinqaleb id-diskors. Dawk marru x'qalulu bil-ġwanni ma nafux. Ma Ġesu ħajkompli mill-vers 7. Ara, meta dawk telqu, ara kemm hu preċiż, meta dawk telqu, Ġesu qabad ikellem lin-nies fuq Ġwanni. Telqu. Reġgħu irritornaw għand Ġwanni. Ġesu sa jitkellem dwar il-Battista ħudi. U l-ewwel kelma xi ħriġtu taraw fid-deżert. L-ewwel nett il-kelma xi ħriġtu taraw użata 3 darbiet hawnhekk. Xi ħriġtu taraw fid-deżert, xi ħriġtu taraw dwar l-ilbies u xi ħriġtu taraw dwar il-profeta. 3 darbiet. Id-deżert. Għax isemmi d-deżert Ġesu? Ġeografikament, verament sal-ġurnata tal-lum, bejn Ġerusalem u Ġeriko hemm id-deżert tal-Ġudea. Għoljiet, sħana, nixfa, ma jikber xejn, id-deżert. Hawn Ġwanni f'din il-ħemda maqtuħ mill-istorbju ħdejn xmara Ġordan, xmara li twila 251 kilometru, taqsam l-art imqazzam minn fuq s'isfel, mill-Galilija fuq, minn ħdejn il-muntanja Hermon, tibqa' tidħol fil-baħar tal-Galilija, terġa' tifforma u tispiċċa fil-baħar il-mejjet. Xmara Ġordan, mela ġeografikament id-deżert post waħdu, post ibes, post fejn iġalek tagħmel il-penitenzi. Ma biblikament ifisser iktar minn daqshekk. Ftakru fis-snin twal li l-poplu Ludi qasam mill-Eġittu sal-Art Imwiegħda, id-deżert. Ftakru fid-deżert meta l-poplu Ludi fis-sena 536 irritorna lura mill-Babilonja għall-Art Imwiegħda. Ftakru fid-deżert li ħarab fih il-profeta Elija meta s-sultana Ġeżabel ridet toqtlu u ħarab
u qata' qalbu. Imbagħad imissu anġlu jgħidlu qum u kellu ġarra ilma u l-ftajjar x'jieklu. Ftakru fid-deżert tal-Battista. Ftakru fid-deżert fejn Ġesu għamel 40 ġurnata f'dan l-istess deżert bi probabilità l-aktar kbira tal-Ġudea. Allura isemmi d-deżert, x'eħriġtu taraw f'dan il-post? Huma fehmu id-deżert minnu. Mbagħad jibda jxebbaħ. Għażba tixxejjer mar-rieħ. L-aħwa. Il-Battista mhux bniedem opportunista imma ma jafx jitbandal bħal qasba. Ġwanni kien iħossu żgur fit-tagħlim tiegħu. Għaliex? Għax kellu l-Alla miegħu. U min għandu l-Alla miegħu iħossu fi żgur. Min l-Alla iwarbu, kif jgħid San George Preka, għal ħafna Alla huwa żero kbir. Allura min tiżgur fil-ħajja tiegħek, m'għandekx boxla. Ġwanni kien iħossu żgur quddiem Alla. Allura qasba tixxejjer mar-rieħ le. Jaf fejn hu sejjer, jaf il-kwalità ta' tagħlim li għandu jwassal. Mela x'eħriġtu taraw raġel liebes fejn? Fil-kwalità tal-ħwejjeġ turi min int. X'livell għandek fis-soċjetà? Ftakru fil-parabola li qalilna Ġesu stess tal-għani u tal-aġru. U jgħid Ġesu ċar, dawk li jilbsu, dawk fejn issibhom? Fil-palazzi ta' Slatin. Il-Battista kellu il-bies totalment differenti, il-bies ta' penitenza. Ġesu fuq is-salib ħut il-eżies bi probabilità l-aktar kbira imsalla peri. Għax hekk kienu jsalbu r-Rumani. X'eħriġtu taraw għat-tielet darba? Qasba il-bess sabiħ, profeta. Għax semma l-profeti Ġesu? Għax il-poplu Ludi kien ilu madwar 180 sena, mhux 200, mingħajr profeta. Il-profetiżmu fl-istorja tas-salvazzjoni jibda mis-sena 1050 il-profetiżmu u jispiċċa fis-sena 150. Bl-aħħar profeta Zakkarija, mhux mis-Serri Battista, profeta ieħor jismu Zakkarija, illi dan għax kien jgħallem il-verità spiċċa maqtul fl-istess tempju. Dan jgħidu Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mattew. Ara x'jgħid Ġesu. Zakkarija bin Barakija li jintom kien qed jindirizza lil kittieba u l-Farizej. Li jintom tiltuh bejn is-santwarju u l-artal. M'għandix ma nifissrilkom għax inkella bejn is-santwarju u l-artal. Intom tiltuh f'post għaddejs li Zakkarija qed jgħidilhom Ġesu. U minn dan il-profeta qed is-sena 150 sal-Battista ma kienx hemm iktar profeti. Allura semmilhom il-profeti Ġesu. Il-profeti ħut il-eżies, ix-xogħol tagħhom kienu li jgħallmu. U hemm dik l-expression bl-Ingliż reward of a prophet. Rigal ta' profeta, x'kien ir-rigal ta' profeta? Isawtuhom, jgħajruhom, ikeċċuhom. Il-Ġeremija niżluh ġo fossa ġo bejr kollu ħama qoti prit kemm isfel. Il-Iżajja, l-ewwel Iżajja poġġew ġo kaxxa hawnhekk hawn ir-referenza litra lil Lut kapitlu 11 u aktar xħanxruh issirrawh minn nofsu. Il-profeti dawn għax qegħdin jgħallmu l-verità dwar l-inġustizzi soċjali li kien hemm
jisolħu, jisirqu. Tkabbru x-xekel u tċeknu l-efa, tisraq darbtejn. Profeta? Xi Ħristu taraw profeta? Iva ngħidilkom, iva ngħidilkom. Imma xi ħaġa, xi ħadd iżjed akbar minn profeta. Akbar minn profeta. Ġesu dan. Akbar dak li kif qedtilkom ħabbar il-Ġesu bħala il-ħaruf ta' Alla. Il-ħaruf ta' Alla. Nixtieq nispjegalkom kemm hu veru li Ġesu kien ħaruf, il-ħaruf tal-għid, issa naraw il-ħin. U Ġesu biex isaħħaħ l-argumenti jew kemm hu tassew akbar minn profeta, jaqbad, isimgħukom sabiħ, jaqbad żewġ kwotazzjonijiet, profezziji mill-Antik Testament u Ġesu innifsu japplikaw mal-Battista. Ġesu. X'qalilu Ġesu? Xi Ħristu taraw, eċċetera. Profeta, iva ngħidilkom iktar. Isemgħu, dan hu li fuq u hemm miktub. Isemgħu, ġifieri hemm ċertu profeti li kitbu dwar il-Battista. Dan huwa Malakija. X'kiteb? Ara, jien nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi. U x'inhu x-xogħol ta' dan il-ħabbar? Biex iħejji triqtek quddiemek. Ġifieri Ġesu innifsu qed jaqbad silta tal-profeta Malakija u japplikaha għal San Ġwan il-Battista. U hemm silta oħra meħuda mill-ktieb tal-Eżodu, nibgħat l-anġlu tiegħi quddiemek biex imexxik fit-triq tiegħek. Il-Battista ħut il-eżies imxebbaħ mal-anġlu. U dan it-tixbieħa qiegħed jagħtilna Ġesu innifsu. Kellu raġun, Ġesu jitkellem li huwa akbar, li huwa bniedem serju l-Battista, mhux qasba tixxejjer. Mbagħad ikompli Ġesu, ikompli. Tassew ngħidilkom. Dik il-kelma, dik l-expression qawwija, ġifieri verament qed nagħmel siġill. Emnuni qed jgħid Ġesu, tassew ngħidilkom li fost in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni il-Battista. Ġwanni ħut il-eżies aw akbar minn Abraham, minn Mosè, minn Elija. Ġwanni ipparagunat ma' dawn il-personaġġi jgħaddihom, jisbaqhom. Għaliex? Għax dawn ħabbru għalmuna, imma l-Battista għajnejh raw il-Ġesu. Widnejh il-Battista semgħu il-Ġesu jgħallem. Idejh messew il-dak Ġesu. Sina biex ma nitkellemx mill-qabża li qabeż Ġwanni meta kien għadu fi ħdan ommu Elisabetta, Allura altru li l-Battista jissuperahom, jgħaddihom il-personaġġi tal-Antik Testament. Dawk ħabbru imma hu kien qiegħed jgħix miegħu. Ikompli jgħid li l-iżgħar fost wieħed mis-smewwiet huwa akbar minnu. Hawnhekk hawn dik l-espressjoni li Ġwanni għammet nieda il-magħmudija bl-ilma u l-penitenza, imma ta' warajh Ġesu nieda il-penitenza, il-magħmudija tiegħu bl-ilma u bl-Ispirtu Santu. Dak Ġesu li grazzi għall-magħmudija tiegħu nistgħu nduru lejn Alla l-Missier u nsejħulu Abba. Dan uħud il-eżies li dwaru kellimna Ġesu.
U għalhekk il-liġi, il-profeti u l-personaġġi tat-Testament il-qadim ħabbrulna u urewna mill-bogħod lil Kristu, mill-bogħod. Imma Ġwanni ippreżentawulna u qalilna li Ġesu huwa il-ħaruf li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. U din l-espressjoni Ġesu huwa l-ħaruf qiegħda fil-bidu tal-Vanġelu, tal-Vanġelu ta' San Ġwan. Fl-aħħar tal-Vanġelu, Ġwanni, l-Evanġelista, jipprova li dak li hu mdendel huwa ħaruf. Għaliex? Għax imut fl-istess ħin waqt li fil-bitħa tat-tempju qegħdin joqtlu eluf kbar ta' ħrief biex fil-għaxija jikluhom, jixmuhom u jikluhom għall-ikla tal-għejd. 1. Number 2, il-ħaruf tal-għejd ma kellhom ikissru l-ebda għadma u l-Ġesu jgħaddi dak is-soldat ikisser ir-riġlejn tal-number 1 u n-number 3 u dak li hemm fin-nofs ma jkissirlu l-ebda kombinazzjoni, le mhux kombinazzjoni. Men għaliex? Għax Ġesu huwa l-ħaruf tal-għejd. U t-tielet, il-ħaruf meta jkun mejjed, ir-raġel, il-missier, ikollu sikkina wara li jkun għaxru u jagħtek daqqa b'dik is-sikkina f'qalbu, f'qalb il-ħaruf annimal biex jekk fadal xi demm joħroġ kollu għax ma tistax tiekol il-laħam u d-demm. U Ġesu mejjed bħal ħaruf mejjed annimal, mejjed u jiġi soldat u jagħtek daqqa tal-ansa u joħroġ dritt demm u ilma. Mena dak li ħabbar il-Battista, il-ħaruf ta' Alla hemm qiegħed fuq is-salib. Il-veru ħaruf li bid-demm tiegħu fdina. Grazzi mulej tal-li inti għoġbok tatina il-kelma biex tkun għalina dawl u ferħ fil-ħajja tagħna. Jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi sant natek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk ta' flot, ħobżna ta' kuljum. Għatina l-lum, aħfrilna id-dnubiet tagħna, aħfrilna id-dnubiet tagħna. La daħalniex fl-ebda tiġri, iżda ħlisna minn kull deni, missirna.
Il-barka ta' Alla li jista' kollox tkun magħkom. Min hija din li risqa b'ħażerni ta' filgħodu bħal qamar ġmiela bil-lejl dawla jiddi b'ħax-xemx. Il-qawwa tagħha bħal tarmata lesta taqbida għal-ġelsa taqbes kull waqt sur li ma jiġġarrat. Kollok sabiħa verġni tal-oħla ġmil samitni s-silint bla teba inġiħu glorja tana kun tarka għalina u lidek. Taħt ħarstek ħelwa nistkenu għaddisa ta' Alla talbna jintisma f'kull bżon eħlisna mit-tiġri bibiljati għas-sema kewba li triq turina kawza ta' ferħa l-bnedmin u kien tal-midin min. Kollok sabiħa verġni tal-oħla ġmil samitni s-silint bla teba inġiħu glorja tana kun tarka għalina u lidek Omna Marija. U propju b'dak l-innu sabiħ lill-Omna Marija Immakolata niġu fit-tmiem ix-xandira tagħna tal-lejla mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arp Għawdex fejn wassalnielkom il-Lezzjo Divina minn Monsinjur Lawrenz Xiberras għal dan it-tielet ħadd tal-Avvent, il-ħadd Gaudete, il-ħadd tal-Ferħ. Aħna nfakrukom biex anki matul il-jiem li fadal ta' dan iż-żmien issa bi preparazzjoni aktar intensa bil-mod għal festa tal-Miliet tkomplu tħallu l-kelma tagħla takkumpanjakom mhux biss bir-riflessjonijiet sbieħ u qawwija li smajna llejla imma wkoll bil-kelma tagħla ta' kuljum f'dan iż-żmien tal-Avvent b'lajnuna wkoll tas-sussidju li tqassam fi djarkom jew tistgħu issibuh ukoll online sussidju bil-riflessjonijiet tal-kull ġurnata tal-Avvent. Sadattant nfakrukom li l-ħadd li ġej fis-6:30 ta' filgħaxija minn dan is-santwarju waslulkom il-Lezzjo Divina għar-raba' ħadd tal-Avvent. Sakemm niltaqgħu dakinhar nixtiequlkom il-kumplament tal-lejla tajba u mixja qaddisa f'dan iż-żmien tal-Avvent.